Iċ-chairperson tad-Dipartiment tal-Onkoloġija u ottimist li sal-ġimgħa d-dieħla waħda mit-tliet magni tar-radjoterapija li waqfu jaħdmu fl-aħħar jiem tkun qed tiffunzjona. F'kummenti li tal in-Net News il-konsulent Nicholas Refalo qal li sar xogħol ta' tiswija fuq magna waħda li issa trid tiġi kalibrata u beda x-xogħol fuq it-tieni magna tar-radjoterapija. Refalo qal li jekk ikun hemm magna waħda li tkun qed taħdem sew, is-sitwazzjoni kritika tkun naqset ħafna u tonqos ukoll il-ħtieġa li persuni li għandhom bżonn din it-terapija jintbagħtu barra għall-kura. Refalo qed jittama li ħlief għal xi każ wieħed jew tnejn ma jkunx hemm bżonn li aktar persuni jmorru barra minn Malta għall-kura. Fl-aħħar jiem kif żvela s-sit netnews.com.mt it-tliet magni kienu waqfu jaħdmu minħabba ħsara fis-sistema li tkessahom. Ma dan l-istazzjoni chairperson tal-onkoloġija spjega li dawn huma magni temperamentali u sensittivi immens u mhux l-ewwel darba li jkun hemm magna waħda jew anke tnejn li ma jkunux qed jaħdmu iżda trattamenti jibqgħu jingħataw b'mod regolari. Bħalissa hemm 12 pazjent li sifru lejn Ruma biex jieħdu trattament ta' radjoterapija li ma setgħux jibqgħu jirċievu f'Malta u b'kollox sal-ġimgħa d-dieħla se jkunu marru 20 persuna. Refalo qalilna li l-maġġoranza ta' dawk li kellhom bżonn jirċievu l-kura barra aċċettaw li jmorru. Bejn 60 u 80 pazjent jirrikorru għat-trattament tar-radjoterapija kuljum f'dan id-dipartiment u trattamenti jistgħu varjaw minn bżonn għal doża waħda għal kors ta' 7 ġimgħat.